Inti ben ġust, għażiż, sibt ruħek waħdek. Tagħmel kuraġġ lil sħabek fuq it-tabor. Waħdek u wieħed int u bħalek ħadd. Aqgħad fir-rabta ħelwa lil kulħadd. Viva Kristu, Salvatur.
Santu. Amen. U jum is-sitta ta' Wissu qegħdin niċċelebraw is-solennità ta' trasfigurazzjoni tas-Sinjur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Kif nagħmlu kull sena qabel nibdew il-mixja tal-proċessjoni tagħna, dejjem nibdew b'dan il-mument qaddis tat-tal permezz tal-sunet li jkun bagħtilna Monsignor Arċisqof kull sena. Fuq l-olja mqazza tid-dibdija ta' ħ𝐼𝐵 werriet il-glorja ta' Ibn il-Missier. Kellim bisliem fuq it-tluq tiegħek aħrax mal-kbir Mosè, Lija, ras l-irħieb. L-apostli xejdu xhieda siktu kollha biża'. Għad-dera tiegħek kollha dawl u ġmien. Xtaqu li jibqgħu jgħumu f'paċi kbira u jduqu ferħ u għena ta' bla tmiem. Mal-leħen tal-missier li jħabbar għaxtu, ma' sħaba tiddi b'nar l-Ispirtu Santu. Inti ben ġust, għażiż, sibt ruħek waħdek, tagħmel kuraġġ lil sħabek fuq it-tabor. Waħdek u wieħed int u bħalek ħadd. Aqgħad fir-rabta ħelwa lil kulħadd. Viva Kristu Salvatur. Biex
Ħ𝐵